Ma di invenzjoni, mhux żwieġ, invenzjoni. Dim iżwieġ invenzjoni. Stanna, x'inhu invenzjoni? Mhux nifhem. L-invenzjoni iżwieġ bejn mara u raġel. Biss. Salvo Mallija, l-eks kandidat tal-Partit Nazzjonalista, meqjus ukoll bħala star candidate mill-eks kap Simon Busuttil, kellu hekk xi jgħid meta qasam il-ħsibijiet tiegħu fuq persuni LGBTIQ+ u dritt tagħhom li jiżżewġu. Matul il-programm tax-Xandir Nazzjonali Popolin, ippreżentat minn Quintin Sherry, ġiet diskussa l-Knisja f'pajjiżna. Kien hawn li l-istess Mallija sostna li ma tagħmilx sens li persuni tal-istess sess jiżżewġu. Salvu qed jgħid li l-Knisja milli fimtek jiena għandha raġun li ma taċċettax illi żewġ irġieli jiżżewġu jew żewġ nisa Għandha jiżżewġu. raġun, jiena ma narax sens li inti tagħmel sagrament lil ħoloq biex ibirek koppja biex jagħmlu tfal. Ma koppja li ma jistgħux jagħmlu tfal. L-eks kandidat nazzjonalista li spiss kien infittex mill-Partit Nazzjonalista biex jattakka lil gvern b'argumenti estremisti bħalli l-laburisti huma mwilda bil-velenu f'qalbhom jew li l-Prim Ministru Roberta Bela huwa appoġġjat biss mill-injoranti, anke fuq miżuri u liġijiet progressivi simili ma jaqbilx. Sa dan it-tant, Mallija saħaq li l-Knisja waqgħet tal-politika tax-xelluk u propju għalhekk li saret irrelevanti. Da kollu paroli tal-politika xellugija lill-Knisja waqgħet għalih. U dil qed nipprova ngħidilkom li lkom intom waqajtu għat-talim ta' xelluk politiku. Dak li għamiltu u għamiltu l-kompromessi u għalhekk sirtu relevanti. Madankollu fl-istess programm unqabad jikkontradixxi lilu nnifsu fuq kif jaħsibha dwar il-politika xellugija. Għant, ix-xelluk politiku sar iktar estrem minnkom, jaċċetta ħafna iktar minnkom, ħafna iktar ċar minnkom, jgħin daqskom u iktar illu għax għandhom il-flus. Ta' min ifakkar li Mallija mhuwiex l-ewwel wieħed mill-Partit Nazzjonalista li fl-aħħar ġimgħat ħarġu kontra d-drittijiet ta' persuni LGBTIQ+. Fil-fatt, il-kandidat nazzjonalista għall-elezzjoni ġenerali li jmiss, Dione Borg, elenka kif il-gvern aġġel meta ta' drittijiet lil persuni omosessuali, partikolarment biex jidħlu f'unjoni ċivili u eventwalment fi żwieġ indaqs rikonoxxut mill-Istat. Iżjed minn hekk, qal li tali drittijiet ingħataw biex il-Partit Laburista fil-gvern igawdi politikament. Ġon, ħanajlek. Aħna xnieħ dak il-moment. Inti taqbel miegħi li s-soċjetà Maltija kellha bżonn aktar diskussjoni qabel nieħdu dawk id-deċiżjonijiet u ma milnihomx. Jiena nemmen il-Gvern Laburista uża dik l-ixu għal benefiċċju partiġjan.